Inselmulkom u nilqakom mal-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. U matul dan l-episodju ħankunu qed indawrukom ma' xi proġetti li Infrastructure Malta qiegħda tagħmel. U propju ħanibdew bit-triq ħalluqa u mbagħad imorru ftit il-bot fuq proġett li għadu għaddej bħalissa dak ta' triq ħall-Qormi u triq San Tomas. Flimkien ma' triq il-Kunsill tal-Ewropa li tiġi bejniethom dawn it-toroq arterjari jiffurmaw rotta sħiħa li minn ħall-Qormi twassek saħdejn ir-roundabout ta' Santa Luċija fejn bħalissa għaddej ukoll il-proġett tal-Mini jew biex tmur bil-kontra. Triq ħalluqa hija l-arterja ewlenija bejn ir-roundabout ta' Santa Luċija u r-roundabout li twassal għal triq Garibaldi għal ħalluqa u l-Gudja. Infrastructure Malta bniet din it-triq mill-ġdid biex issa kif tistgħu taraw hawn 4 korsijiet, 2 f'kull direzzjoni. U barra minn hekk hemm ukoll korsija għal mixi u għar-roti. Tajjeb li ngħidu li kif tistgħu taraw bejn iż-żewġ korsiji u ż-żewġ korsiji tan-naħa l-oħra hemm sistema ta' crash barriers biex ovvjament jitnaqqas ir-riskju ta' inċidenti fatali. Meta jitlesta il-proġett tal-Mini li se jgħaddu minn taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija, din il-korsija ġdida tal-mixi u tar-roti se tingħaqad ma' korsija oħra li se ssir fi Vjal Santa Luċija. Dawn ħajkunu fid-direzzjoni lejn il-Marsa. U issa se nitkellmu dwar triq ħall-Qormi u triq San Tomas fejn miex ġmielu x-xogħol biex dawn jinbnew ukoll mill-ġdid. Il-proġett qed isir f'fażijiet biex jiġi evitat li jingħalaq l-aċċess għal din l-arterja bejn ħall-Qormi u ħalluqa fid-direzzjoni lejn l-ajruport. Ix-xogħol jidher ħafna fil-ġnub bħalissa hawnhekk fil-fatt qed naraw li flok żewġ korsiji bħalma kien hemm fil-bidu issa hawn 4 u dan apparti li ħajkun wkoll passaġġi għal dawk li jkunu għaddejjin bil-mixi u nkella bir-rota. Il-korsija ta' dawk li jkunu mixjin u anke ta' dawk ċiklisti se tkun kompletament maqtuha mit-triq biex ovvjament bħalma ġara f'Ħażabbar fit-triq ta' Ċawsli kemm jista' jkun ikollhom il-mixja tagħhom jew inkella r-rajt tagħhom tkun pjaċevoli u mingħajr riski. Din il-korsija r-roti ser tingħaqad mal-korsija r-roti li saret is-sena l-oħra fi Vjal l-Avjazzjoni li tibqa' sejra l-Gudja. Fiż-żewġ toroq Infrastructure Malta kif qed taraw qed tibni bankini ġodda illi tista' tgħid li qabel kienu jeżistu apparti l-bankini wkoll qed tagħmel crash barriers għas-sigurtà ta' dak li jkun għaddej, dawl ġdid u anke waqfi tal-linja ħafna iktar siguri u ħafna iktar moderni. Dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa u għal iktar informazzjoni dejjem iħtlu fuq is-social media ta' Infrastructure Malta. Narawkom id-diela.